Sara, nsellem lilek Winston, Alfred, Michael, Karmu, John, u nsellem lilkom. Dan huwa kif qalet tajb Sara huwa l-bidu. Fl-14 ta' Mejju ta' din is-sena lanċajna il-President Strass jew nkella ffurmajniha bl-iskop propju li nindirizzaw diffikultajiet li żgħażagħ f'pajjiżna qegħdin jiffaċċjaw. Il-President Strass hija maħsuba mhux biss biex tħares lejn dak li kien suċċess pajjiżi oħra bħal każ tal-Princess Truss ġewwa l-Ingilterra li għal dan l-aħħar 40 sena irnexxielha terfa' tgħin biex tqumu fuq saqajhom madwar 80,000 żgħażagħ u allura għalhekk bdejna b'dil kollaborazzjoni għaliex fil-15 ta' Mejju propju l-għada li ġiet iffurmata it-trust uffiċjalment u legalment iffirmajna Memorandum of Understanding mal-Princess Trust International. Irridu ngħidu wkoll li din hija l-ewwel kollaborazzjoni tal-Princess Trust tal-Ingilterra barra mixtut tal-Ingilterra, l-ewwel kollaborazzjoni propju ma' Malta u allura anke f'da sens inħossuna kburin li konna l-ewwel organizzazzjoni entità li l-Princess Trust ġewwa l-Ingilterra rat li tista' tikkollabora magħha u fil-fatt dan Get Into program huwa propju l-ewwel ħanajdu hekk riżultat ta' din kollaborazzjoni kif spjega tajjeb is-CEO tal-President Trust. Imma l-filosofija tal-President Trust hija li ġib flimkien in-nies fin-negozju flimkien ma' speċjalisti fis-settur soċjali li flimkien jaraw fejn huma l-bżonnijiet biex nindirizzaw u nkissru ċ-ċirku tal-faqar f'pajjiżna. Dan l-għarfien importanti li l-kwistjoni tal-faqar mhix marbuta ma' minnu fqir biss, imma hija marbuta ma' poplu sħiħ għax il-faqar iġorru kulħadd. U dan hu s-sabiħ tal-Princess Trust li l-istess nies fin-negozju fix-xogħol jagħtu a helping hand biex jinħolqu programmi ta' empowerment ħalli daż-żgħażagħ underprivileged jew f'ċirkustanzi vulnerabbli jingħataw ħanajdu hekk dik l-ispalla biex iqumu bil-wieqfa u jibdew jimxu waħedhom. Mhux cash handouts din, imma din hija dawn huma programmi ta' empowerment. Ġifieri litteralment il-President Trust qedem biex tagħti dinjità u tagħti l-opportunità biex min sfortunatament minħabba ċirkustanzi tal-ħajja tiegħu, minħabba forsi ċirkustanzi ta' ambjent anke familjari, jista' jkun li qed jgħix f'sitwazzjoni eskluża għax m'għandux il-ħiliet meħtieġa biex jidħol fid-dinja tax-xogħol u allura jgħin lilu nnifsu intuh dik l-ispalla biex iqum bil-wieqfa. Irrid nagħti ħajr lil qatt nies li qed ikunu interessati ħafna fix-xogħol li qed tagħmel Princess Trust, qed nitkellem fuq nies fil-business li qegħdin qed jevalwaw proġetti li diġà qed timmira fuqhom il-President Trust biex they partner jissieħbu propju mal-President Trust ħalli nkunu nistgħu inwettqu dan ix-xogħol importanti biex b'dan mod effettiv inkunu qegħdin nindirizzaw il-faqar, il-vulnerabilità f'pajjiżna billi nagħtu d-dinjità permezz tal-empowerment, permezz allura tal-kisba tal-ħiliet li l-persuna jkollha bżonn ħalli tkun tista' tistrada ruħha fid-dinja tax-xogħol. Nagħti ħajr lit-trustees tax-xogħol kbir li qed jagħmlu, nagħti ħajr lil Sara, id-direttur tal-President Trust, u nagħti ħajr lil dawk kollha li b'xi mod jew ieħor qed jifhmu qed jarfu l-ħidma li qed nagħmlu u allura wkoll qed jarsqu l quddiem biex potenzjalment jissieħbu f'xi proġett jew ieħor. Grazzi.